Li kieku għaddiet ta' Joseph Muscat u l-Maltin ma vvutawx favur id-dħul ta' Malta fl-Unjoni Ewropea, kieku ma konniex niċċelebraw lill-Belt Valletta bħala l-Belt Kulturali Ewropea. Għal dan id-Deputat Mario De Marco meta kien qed jindirizza l-attività politika f'San Pawl il-Bahar. Li kieku għaddiet ta' Joseph Muscat li lanqas marriet li Malta tissieħeb fl-Unjoni Ewropea. Kieku din is-sena hija sena normali bħall-oħrajn. Kieku għaddiet ta' Joseph Muscat, kieku ma kenniex għad-dispożizzjoni mhux il-miljuni, iżda il-biljuni ta' euro illi konna kapaċi nġibu permezz ta' sħubija fl-Unjoni Ewropea biex ninvestu fil-Belt Valletta, biex ninvestu fl-infrastruttura ta' pajjiżna, biex ninvestu fl-ekonomija ta' pajjiżna, biex ninvestu fil-kultura tal-artisti tagħna ġewwa pajjiżna. Mario De Marco sellem l-eks Prim Ministru Edifen Kadami li lura fl-1987 waqqaf il-Valletta Regeneration Program u li Lawrence Gonzia determinazzjoni tiegħu meta Gvern Nazzjonalista ressa in-nomina tal-Belt Valletta bħala l-Belt Kapitali Ewropea. Sellem lil Francis Zammi Dimek li kien Ministru tal-Kultura meta twaqqaf il-Kavallier ta' San Ġagbu, kif ukoll il-George Pulicino u l-Austin Gatt li wettqu numru ta' proġetti fil-Belt Valletta. Fosthom il-proġett ta' Renzo Piano li Muscat sejjaħlu proġett kapriċċuż. Fakkar fil-ħidma tal-Ministru Tonio Fenek biex numru ta' djar antiki fil-Belt Valletta jinbidlu f'boutique hotels. Huwa qal li huwa dnub li dan il-gvern żera kultura tal-korruzzjoni u mhux kultura tal-arti. L-attività kienet indirizzata wkoll minn Graziella Galea li rriżenjat mill-kariga ta' Sindku ta' San Pawl il-Bahar. Hija qalet li ħadet din id-deċiżjoni għax ridet tirrispetta d-deċiżjoni tal-poplu li l-Kunsill ikun immexxi mill-Partit Nazzjonalista. Ir-riżenja tiegħi minn Sindku tal-lokalità ta' San Pawl il-Bahar kif naħseb tafu għamilta kontra qalbi. Għamilta għaliex nemmen li dak li ddeċidew ir-residenti bi-proċess demokratiku għandu jibqa' jiġi dejjem rispettat. U allura tmexxija tibqa' dejjem għand il-Partit Nazzjonalista. Graziella Galea ta' tħarsa lura lejn x'sabet fl-2015 meta l-Kunsill immexxi minn Sindku Laburista kien mobbi b'9 miljun euro dejn li taħt it-tmexxija tagħha inbidel f'surplus ta' mijiet eluf ta' euro u aċċess għal fondi Ewropej. Min sitwazzjoni ta' numru ta' toroq li ma sarux b'xogħol tajjeb taħt Kunsill Laburista, il-Kunsill Nazzjonalista qed jaħdem fuq pjan ta' ħidma li jinkludi l-bini ta' toroq ġodda u proġetti ta' restawr. Programm ta' ħidma li qed isib ħafna bsaten fir-roti mill-Kunsilliera tal-Partit Laburista. Graziella Galea rringrazzjat lil kull min tal-appoġġ f'dan il-mument diffiċli u tenniet l-impenn tagħha li tibqa' taħdem għal ġid tar-residenti. Il-kandidat Errol Cutajar kompla fuq dak li qalet Graziella Galea u saħaq li fil-lokalità ta' San Pawl il-Bahar il-Partit Laburista jrid jisraq il-prinċipju tad-demokrazija li l-maġġoranza tirbaħ u qed jagħżel li jinjora riżultat elezzjoni demokratika. Li hawnhekk ġo San Pawl il-Bahar il-Gvern Laburista prova wkoll jisraq wieħed mill-iktar affarijiet importanti il-prinċipju tad-demokrazija, il-prinċipju l-iktar bażiku tad-demokrazija u ċewe illi l-maġġoranza tirbaħ. Huwa fakkar fl-appelli qed jagħmel il-Partit Nazzjonalista biex l-art taż-żonqor tingħata lura l-poplu Malti u tenna l-impenn tal-Partit Nazzjonalista li se jkompli jaħdem biex pajjiżna jerġa' jsir wieħed demokratiku.